L-2026 se tara injezzjoni qawwija fi żjed proġetti ambjentali fi spazji miftuħa tgawdija tal-familji u anke dak preċedent li se jara tħawwil ta' madwar 115,000 siġra feliqi u raba privati li jammontaw għal medda ta' 5 miljun metru kwadru. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Miriam Dalli qalet fil-Parlament li mill-bidu ta' din il-leġislatura fl-2022 diġà tlestew 68 proġett differenti madwar il-pajjiż mill-entitajiet li jaqgħu taħt ir-responsabilità tagħha inkluż numru ta' ġonna u spazji miftuħa ġodda mmexxija minn Project Green. Dan minn barra proġetti oħrajn li jsiru minn entitajiet oħrajn inkluż Infrastructure Malta u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fih dan il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi. Fit-tweġiba l-mistoqsijiet mid-deputati Vassallo Ħaġi il-Ministru Dalli spjegat li fost il-proġetti li ġew konklużi sal-2025 kien hemm il-ġnien tal-Fuklar f'Ħattart, wied ta' ġnien Ħira fl-Imdina, il-ġnien tal-Familja f'Ħalaxa u r-razzett ta' tfal fi ġnien Romeo Romano f'Santa Venera li beda jservi bħala ċentru edukattiv li jippromovi s-sostenibilità u l-arfin ambjentali. Żidet tispjega li l-ħidma tal-Ministeru tagħha ma waqfitx u f'din is-sena ġdida qed jitkompla programm estensiv ta' investiment fi spazji ħodor ġodda u riġenerazzjoni ambjentali. Semmit b'mod speċifiku 23 proġett f'Malta u Għawdex li jinsabu fil-fażi li jitlestew din is-sena b'interventi fuq skala nazzjonali jew inizjattivi mirati lejn komunitajiet speċifiċi. Ta' min ifakkar li fl-ewwel proġett tax-xorta tiegħu f'pajjiżna, Project Green ukoll għaddejja fil-proċess biex tibda tqassam 20,000 ta' siġar endemiċi b'xejn lil sidin ta' artijiet rurali li wrew l-interess f'sejħa nazzjonali. Għal dan kien hemm iżjed minn 2000 reġistrazzjoni minn sidin ta' artijiet interessati. Fil-bidu ta' dan ix-xahar tħabbar ukoll li 15-il fornitur tas-siġar f'pajjiżna diġà għaddew b'suċċess mill-proċessjoni tal-evalwazzjoni waqt li 6 oħrajn kienu qed jiġu evalwati. Wara li jintemm il-proċess il-benefiċjarji eliġibbli se jirċievu vouchers li jissarfu f'siġar b'xejn mingħand il-fornituri approvati. Fit-tmiem it-tweġibiet parlamentari tagħha l-Ministru Dalli tenniet li dawn kollu huma parti minn viżjoni usa biex jiżdiedu b'mod sostanzjali l-ispazji ħodor aċċessibbli għall pubbliku, jitnaqqas l-impatt ambjentali tal-iżvilupp urban u tittejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti permezz ta' ambjent aktar nadif, sostenibbli u inklużiv.